F'sitt ġimgħat ta' konsultazzjoni pubblika dwar ir-riforma fil-kostruzzjoni, il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech għażel li jabbanduna u ma jħux sehem f'din il-konsultazzjoni daqstant importanti. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ippjanar Stefan Zrinzo Azzopardi f'diskors parlamentari kif l-abbozz ta' liġi li emenda liġijiet varji dwar il-bini u l-kostruzzjoni wasal fl-istadju tat-tieni qari u għannota kif differenza il-Gvern jiddeċiedi waqt li l-Partit Nazzjonalista abdika. Il-partit tal-oppożizzjoni f'sitt ġimgħat minkejja dak kollu li jitkellem minn ħin għal ħin ma sabx il-ħin, ma kellux il-mezz kif iressaq is-sottomissjonijiet tiegħu f'din il-konsultazzjoni. F'sitt ġimgħat ma qal xejn, ma ppreżenta xejn, ma tkellem xejn. Il-Ministru Stefan Zrinzo Azzopardi sostna li din l-abdikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista saret fi sfond ta' konsultazzjoni pubblika mill-aktar wiesa fejn kien hemm 4 laqat mal-pubbliku u li għalihom attendew kważi 1000 persuna li huma involuti f'dan is-settur. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi sostna wkoll kif din il-konsultazzjoni kien hemm bosta persuni, kuntratturi u għaqdiet mhux governattivi li ħadu sehem. U spjega wkoll kif din il-konsultazzjoni pubblika ħadu sehem żewġ partiti politiċi, il-Partit Laburista u l-ADPD, madankollu mhux il-Partit Nazzjonalista li dan l-aħħar ħabbat fuq sidru mhux ftit fuq dan is-settur. Kien hemm żewġ partiti politiċi illi għamlu is-sottomissjonijiet tagħhom li huma il-Partit Laburista u l-ADPD. U hawnhekk wieħed irid jinnota l-assenza tal-Partit Nazzjonalista kompletament assenti milli għamlu sottomissjonijiet fejn jidħol din il-konsultazzjoni. Intant fid-diskors tiegħu il-Ministru Stefan Zrinzo Azzopardi għalli din il-liġi se tkun qed iġġib bidla fil-qasam tal-kostruzzjoni hekk kif qabel l-unika liċenzjar kienet biss dik għall-bennejja u kienet tinżamm f'idej il-Pulizija. Din il-liġi din il-liċenzja issa se timxi f'idej l-Aġenzija għall-Bini u l-Kostruzzjoni. Zrinzo Azzopardi sostna wkoll li din il-liġi tinkludi wkoll kunsill konsultattiv dwar il-bini u l-kostruzzjoni fih dan l-awtorità biex ikompli jissaħħaħ dan is-settur. Dan fil-waqt li marka l-element ta' aktar infurzar. Aktar għodot ta' infurzar. U li aħna ikollna l-operaturi li jifmu aktar illi s-suċċess tal-industrija tal-kostruzzjoni tiddependi mill-pass il-qoddim illi ridu nagħmlu fl-imkien. U iva, minn dak li smajna waqt il-konsultazzjoni hemm konsens wiesa bejn dak kollha ta' rida tajba, dak kollu li jridu jagħmlu l-affarijiet bis-serjetà biex immorru f'din id-direzzjoni. Il-Ministru qal ukoll li l-pass li jmiss huwa li jittieħdu d-deċiżjonijiet biex isir it-tibdil meħtieġ fosthom l-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni tkun li tibda toħroġ il-liċenzji tal-kuntratturi. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi qal ukoll li fi żmien li ġej se jkunu qed jittieħdu aktar passi dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Qal ukoll li kull min jonqos f'dan ir-rigward għandu jwieġeb għal emilu fl-inqas ħin possibbli u sseħħ ġustizzja.